F'temp mill-isbaħ max-xatt tal-Birku, it-tnejn filgħodu saret iċ-ċeremonja li fakret l-għeluq tal-bażi militari Brittanika f'pajjiżna 46 sena ilu. Il-marċ mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta beda fid-9 ta' filgħodu minn Pjazza Paolino Vassallo f'Bormla sal-Monument fil-Birgu, fejn il-banda tal-Forzi Armati ta' Malta flimkien mal-Gwardja tal-Unur laqgħu lill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Iċ-ċeremonja laħqet il-qofol tagħha fl-10 ta' filgħodu fejn mal-wasla tal-President ingħatat salut nazzjonali. Wara l-ogħla awtoritajiet flimkien telgħu fuq il-monument u ndaqqet il-fanfarra. Id-deputat David Arjus poġġa kuruna ta' fjuri f'isem il-kamp tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Fis-snin 70 il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Dom Mintoff kien ġeddet il-kuntratt mal-Ingliżi mill-1974 sal-1979 biex bekk Malta kompli tisservi bħala bażi militari. Iżda mbagħad fil-31 ta' Marzu tal-1979 telqu minn Malta l-aħħar bastimenti Ingliżi u bekk Malta ma kienitx għadha bażi militari. Il-programm ta' din il-festa jkompli tlieta wara nofsinhar meta se ssir parata mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. F'din il-wirja l-banda tal-Forzi Armati ta' Malta mmexxija mill-Maġġur Jonathan Borg tesegwixxi numru ta' kompożizzjonijiet lokali flimkien ma' numru ta' marċi li matulhom isiru diversi formazzjonijiet mill-istess membri tal-banda tal-Forzi Armati ta' Malta.